le, fil-palazz fejn naħdmu xuġġat waħda tinkiter li gerxet il-kolla. Sa anka l-penxi. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha ebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu rata mqaret. Kontet ngħidilkom, għax dil-koka qasmet l-qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fej maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu raw, għaddu, niftuħ dejjem il-bib, kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Stramp il-ġardinarux, u żgur li stramp. Ħadd mu jinduna li dak l-istatwa li kellna qabel. Issa ġejt statwa jien u m'għandix idea kif se ngħidilhom. Ma nistax nitkellem. Tistgħu tgħinuni? Ejja naqraw naqra. Dar ġdida. Din Kora. Kora hija ferħ ta' qattusa. Il-pil tagħha huwa abjad u iswed. Kora tgħix fit-triq ġara ħalżejr. Issa li bdiet ix-xitwa, Kora tixtieq issib dar fejn tgħix għall-kenn. Għalhekk bdiet iddur mar-raħal kollu biex tara ssib xi dar ħelwa u tidħol ġewwa. Bonġu tiġiġa kannella, qalet Kora. Nista' nidħol ġewwa? Le ta', dan galli nar tat-tiġiġ, mhux dar tal-qtates, qalet it-tiġiġa. Xbart, xi ksieħ, kemmu qawwi r-riħ, fejn semmur, ħajjejt indur, u l-qattusa telqet fit-tex dar oħra. Bonġu ħanżir Roża, qalet Kora. Nista' nidħol ġewwa? Le ta', dan maqjel tal-ħnieżer, mhux dar tal-qtates, qal il-ħanżir. Xbart, xi ksieħ, kemmu qawwi r-riħ, fejn semmur, ħajjejt indur, u Kora telqet fit-tex dar oħra. Bonġu fenek gris, qalet Kora. Nista' nidħol ġewwa? Le ta', din gaġġa tal-fnik, mhix dar tal-qtates, qal il-fenek. Xbart, xi ksieħ, kemmu qawwi r-riħ, fejn semmur, ħajjejt indur, u Kora telqet fit-tex dar oħra. Bonġu baqra sewda u bajda, qalet Kora. Nista' nidħol ġewwa? Le ta', din mandra tal-baqar, mhix dar tal-qtates, qalet il-baqra. Xbart, xi ksieħ, kemmu qawwi r-riħ, fejn semmur, ħajjejt indur, u Kora telqet fit-tex dar oħra. Bonġu żiemel iswed, qalet Kora. Nista' nidħol ġewwa? Le ta', din stalla ta' żwiemel mhix dar tal-qtates, qal iż-żiemel. Xbart, xi ksieħ, kemmu qawwi r-riħ, fejn semmur, ħajjejt indur, u Kora telqet fit-tex dar oħra. Il-wara nofsinhar it-tajjeb ħamima griża, qalet Kora. Nista' nidħol ġewwa? Le ta', din barum barra tal-ħamiem, mhix dar tal-qtates, qalet il-ħamiema. Xbart, xi ksieħ, kemmu qawwi r-riħ, fejn semmur, ħajjejt indur, u l-qattusa telqet fit-tex dar oħra. Il-wara nofsinhar it-tajjeb naġa bajda, qalet Kora. Nista' nidħol ġewwa? Le ta', dan maqjel tan-naħġ, mhux dar tal-qtates, qalet in-naġa. Xbart, xi ksieħ, kemmu qawwi r-riħ, fejn semmur, ħajjejt indur, u Kora telqet fit-tex dar oħra. Il-wara nofsinhar it-tajjeb għasfur aħmar, qalet Kora. Nista' nidħol ġewwa? Le ta', din bejta tal-asafar mhix dar tal-qtates, qal l-asfur. Xbart, xi ksieħ, kemmu qawwi r-riħ, fejn semmur, ħajjejt indur. Kora għamlet ġurnata tfittex u ddur mar-raħal. Il-lejl kien qed joqrob. Kora ħassitha jiena mejta u żaqqa bdiet gor bil-ġuħ. Iżda b'xorti tajba semet vuċi ħelwa. Ara ja ħasra, x'ferħ ta' qattusa xi ħlew, imxi miegħi id-dar, qal Leli. U Kora sabet ruħha ġu qoffa kbira
u komda fil-kamra tas-sodda tat-tifel. X'dar komda u ħelwa jiena sibt. Dat-tifel tani dak kollu li ridt. Offa kbira li lesta biex jiena nkun kuntenta.